għaddej minn Misraħ il-Helsin, jew x'fadal minn dak li darba kien. Jilqarret għal-karnival, il-meetings ta' Tony Zarb u l-fir il-ġbir tal-flus li nezzaw karwin. Kont għaddej minn Misraħ il-Helsin, bil-ħamim u l-karozzi kullimkien. Kienu waħlu stampi kbar ta' nistrambi mal-madwar, bħalma saru jagħmlu l-airport u l-isptar. Għaddej minn Misraħ il-Helsin, blaġa ta' min m'għandux il-ħin. Jiflissew x'qed isir ġdid, għalfejn dal-ħafna ħadid, wara l-ħajt li bnew jinstema' żarżir. Ma' ċem Misraħ il-Helsin, tlajt nittawal nejn ġagbu kavallier, bib il-belt ma nafx fejn mar u l-ħon ta' teatru tar, imma fil-bini ġdid qed nistennew reċti. Denji tal-Oscar.